Manuel Attart, il-barman li ċaħħat lil kap Bernard Grech milli jidħol fil-Gażin Nazzjonalista tal-Ħamrun nar il-festa ta' San Gejtanu 10 tiem ilu jinsab għal vaganza twila mal-familja tiegħu. Min tarif f'Day One News jirriżulta li din il-btala Overland bdiet eżatt wara l-inċident li fetaħ beraħ il-qasma kbira bej il-fazzjonijiet tal-partit li baqgħet tiddomina. L-indikazzjonijiet huma li l-vaganza ta' Attart flimkien mal-familja estiża tiegħu kienet diġà pjanata sew minn qabel seħħ l-inċident fil-Gażin li ħalla lill-kanvażer tal-kap Noel Mifsud Bonnici midrub serjament tant li kellha ssirlu operazzjoni maġġura f'siequ il-leminija fl-isptar Mater Dei u ġie aggredit minn numru ta' persuni li għadhom mhux identifikati wara li argumenta li l-kap kellu dritt jidħol fil-Gażin. One News seta' jikkonferma li Manuel Attart u l-familja tiegħu telqu minn Malta permezz ta' vapur ġranet qabel ħarġet l-istqarrija mill-Partit Nazzjonalista nhar il-ġimgħa li għadda fil-għaxija. Dakinhar 5 tiem sħaħ wara li seħħ l-inċident, il-Partit Nazzjonalista kien iddikjara f'sentenza waħda kollox li l-Kunsill Amministrattiv tiegħu iddeċieda li l-Gażin fil-Ħamrun għandu jinżamm magħluq temporanjament. Għaldaqstant nifhmu li l-hekk suppost miżura dixxiplinarja ma kienet xejn għaj farsa oħra f'din is-saga u ġiet ippubblikata biss għax kien magħruf li l-barman kien se jkun fuq vaganza. Kif għadu jiġi rrappurtat ukoll f'numru ta' rapporti fil-medja indipendenti, din il-kwistjoni kompli tikxef id-djufija ta' Bernard Grech fit-tmexxija tal-partit. Il-Gazzetta Kulħadd ukoll żvelat kif l-ewwel 7 xhur u nofs ta' din is-sena l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi qed jiġi imbuttat mill-establishment nazzjonalista biex jintervjeni fl-arena politika biex ipatti għan-nuqqasijiet tal-istess Bernard Grech.